L-Awtorità Maltija għall-Kompetittività u Affarijiet tal-Konsumatur u l-Awtorità tal-Mediċini ħabbru roħs fi 22 mediċina. Roħs li f'ċertu ċirkostanzi saħansitra jlaħħaq is-60% bħal fil-każ ta' mediċina partikolari ta' kontra l-kolesterol. Dawn it-tip ta' mediċini raħsu b'14 euro u 81 ċenteżmu. Dan ifisser li minn aktar minn 24 euro ġew jiswew 9 euro. Mediċini oħrajn raħsu b'34% li jsarraf roħs ta' 4 euro u 69 ċenteżmu. Oħrajn raħsu bi 33% li jfisser roħs ta' 8 euro u 5 ċenteżmi. 10 minn total ta' 22 tip ta' mediċini se jorħsu mill-ewwel jum ta' Ġunju, jiġifieri l-ġimgħa d-dieħla. Dan grazzi għal sistema ta' importazzjoni parallela, jiġifieri importazzjoni ta' prodott mediċinali minn importaturi differenti fih dan l-Unjoni Ewropea. Il-Ministeru għad-Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili flimkien mal-Awtorità għall-Mediċini u l-Awtorità Maltija għall-Kompetittività u l-Affarijiet tal-Konsumatur se jniedu kampanja edukattiva. Fost oħrajn il-pubbliku se jkun marra faħjar dwar il-prezzijiet ta' prodotti mediċinali differenti. Imniedi wkoll helpline sabiex jipprovdi aktar informazzjoni lil konsumaturi.